Mario Camilleri, magħruf bħala s-Siġra. Nhar is-Sibt se jkun kandidat nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar. Allegatament kien għeddet żewġ gwardjani lokali wara li tawh ċitazzjoni u fl-aħħar jiem kien il-protagonist ta' ħruq ta' dokumenti tal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar fl-inħawi ta' Ħalfar. Kien ukoll il-kunsillier li propona li t-siju tas-Sindku Graziella Galea jingħata l-kuntratt tal-ġbir tal-iskart u li sa issa permezz tiegħu daħħal 400,000 euro. Meta l-erba' flaxija One News mar San Pawl il-Baħar biex isegwi laqgħa tal-attivisti nazzjonalisti, Mario Camilleri saqsina jekk ġejniex minħabba fih u wara beda l-kliem baxx. Is-Siġra saħansitra intimida lil kru ta' One News meta qal li jekk aħna buliż għandna nkomplu nxandru l-istejjer dwaru. Intom Superman, għana ġibunix naħraq xi kart oħra sa, għandna ra kemm intom buliż. Ftit ħin wara iżda qal li l-istejjer ta' One News skontu qed jagħmlulu l-ġid u mhux il-ħsara. Hekk m'għamiltulix ħsara ta' ġid għamiltuli, ma vera m'għandkomx x'tagħmlu fuq il-programmi tagħkom. Għal ħin jitwal Mario Camilleri s-Siġra kien akkumpanjat mis-Sindku Nazzjonalista Graziella Galea. Sakemm ħareġ ħu l-Prim Ministru Michael Gonzi u bil-kliem miskina u jaħasra qal lis-Sindku biex tidħol ġewwa miegħu. Bis-Siġra jwieġeb li lilu ħadd ma kien qallu miskin. Grazie, miskina. Kien Mario Camilleri li laqa lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi malli wasal barra l-Gazin Nazzjonalista. One News ma tħallix jiffilmja l-attività bl-iskuża li ma kienx miftuħa għal mezzi tax-xandir. Madankollu filmati miġbuda minn One News juru li mezzi tax-xandir oħra kienu diġà ġewwa l-Gazin Nazzjonalista u tħallew jiffilmjaw l-attività organizzata għall-attivisti ta' San Pawl il-Baħar.